Fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena diġà ġew f'pajjiżna aktar minn 1,600,000 turist. Dan ħareġ minn ċifru uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wrew kif minn Jannar sa Lulju tal-2023 it-turisti li waslu Malta żdiedu b'aktar minn 100,000 turist meta mqabbel mal-ewwel 7 xhur tas-sena tal-2019, l-aħħar sena rekord għat-turiżmu lokali. Dan hekk kif fl-ewwel 7 xhur tal-2019 ġew ftit aktar minn 1,500,000 turist f'pajjiżna. Din iż-żieda tfisser li fl-ewwel 7 xhur issa pajjiżna irreġistra rekord ġdid ta' turisti li ġew f'Malta. Din hija l-ewwel sena wara l-irkupru sħiħ mill-pandemija tal-COVID-19 li qed jiġu reġistrati ċifri aħjar mill-2019. Fil-fatt meta mqabbel fuq l-istess żmien tas-sena li għaddiet kien hemm żieda ta' 40.8%. L-istess ċifri wrew ukoll li l-iljeli li t-turisti għattew fostna telgħu għal aktar minn 10.6 miljun lejl, żieda ta' kważi 4% fuq l-2019 u żieda ta' 28.7% fuq l-istess perjodu tas-sena li għaddiet. L-NSO wera wkoll li l-infiq sħiħ mit-turisti l-ewwel 7 xhur ta' din is-sena kien stmat li laħaq il-1.4 miljun euro, żieda ta' aktar minn 200,000 euro jew 17.4% fuq l-istess perjodu tal-2019. L-infiq sħiħ ħarras ir-ras telgħal 849 euro. Intant l-istess ċifri wrew li l-att ta' turisti li waslu f'Malta f'Lulju tal-2023 żdied bi kważi 7% fuq l-istess xahar tal-2019. Fil-fatt l-NSO wera li l-att sħiħ ta' turisti li waslu f'Lulju ta' din is-sena kien ilaħħaq 325,457. L-akbar għadd ta' turisti li żaru pajjiżna matul ix-xahar ta' Lulju kellhom bejn il-25 u l-44 sena li l-jieli li qattaw il-barranin fostna f'dan ix-xahar qabżu iż-2 miljun u nofs, filwaqt li n-nefqa tagħhom laħqet 334,500,000 euro. L-infiq medju għal kull lejl f'Lulju ta' din is-sena kien stmat li kien 132 euro.